Intéci audime, mișnani aniali, te firu imanieti, rata haere vitnazi, taitni haiamonia, memliam habali, uissa e vitnani, col te firu vitnazi, Int misir il-ħol in-kollu il-ħaruf tal-ħaj Int li omt min-bejn l-mwit Abar vojt ħallejt fiskit Tajt ħelsir l-poplu tijek Fl-imħabba ma-udin Miek nim-xirrit Tur-ħajti lej-luna Int missir il-ħol in-kollu il-ħaruf tal-ħaj Int li omt min-bejn l-imwit Abar vojt ħallejt fiskit Tajt ħelsir l-poplu tijak Fl-imħabba ma-udin Miek nim-xirrit Tul-ħajti lej-luna Isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Insemmilkom mill-kappella tad-dar tal-Providenza fejn bħalissa qed issir maratona tal-volleyball briss din id-dar. Insellem il-Fader Martin, id-direttur ta' din id-dar kif ukoll ir-residenti u l-ħaddiema ta' hawnhekk u lilkom il-koll li qegħdin isseguna permezz ta' television u social media. Din id-dar hija kuljum ċelebrazzjoni ta' mħabba u ta' għożla. U lilna tagħtina messaġġ qawwi importanti ħafna lilna lis-soċjetà Maltija kollha. Turina l-ewwel nett din id-dar l-għożla tal-ħajja. Mill-ewwel moment tal-eżistenza tagħha, mit-tnissil tagħha, il-ħajja hija għażiża u aħna għandna nagħżu l-ħajja bl-imħabba. Din id-dar ukoll tagħtina messaġġ qawwi ta' inklużjoni, illi kull bniedem għandu sehem fis-soċjetà. U għalhekk li aħna għandna naċċettaw dejjem kull bniedem kull ħajja umana u qatt m'għandna nifirdu din il-ħajja umana hija tajba biex tgħix u din il-ħajja umana minħabba xi kundizzjoni tagħha għandha titwarrab. Hija ħaġa kera din u tid-dar tgħinna biex nifhmu kemm jesabiħa l-inklużjoni. U din id-dar hija wkoll dar li tagħtina messaġġ ta' solidarjetà. L-iktar ma' bniedem huwa vulnerabbli u dipendenti iktar jeħtieġ l-appoġġ u s-solidarjetà biex jimxi l quddiem il għaliex is-saħħa tas-soċjetà titkejjel mill-progress ta' dawk l-aktar dajfa. Għalhekk ejjew ngħinu din id-dar biex tkompli tkun id-dar ta' ħafna imħabba u għożla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraħ din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnejna. Iħenna lina alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flora ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, naturawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulli Alla, sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox,
Mulli jibben wahdini Ġesu Kristu, mulli Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti tneħħid l-ubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħid l-ubit tad-dinja ilqa tal-btana, inti li jgħed fuq l-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti wahdek qaddis, inti wahdek mulej, inti wahdek il-Loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, interġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nifsu, imla lil-fidili tijak ferħ qaddis, u għatijena blatmim il-dawk li inti ħlist mil-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla miegħek jgħixu jissaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu għal-dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Ifirħu lil Ġerusalemm, tennew biha, intom il-koll ħbib tagħha. Aqbżu bil-ferħ, intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. Hekk intom terdaw u tixbgħu minn sider il-faraġġ tagħha. Terdaw u titgħaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej? Arani. Se nifrex fuqa islim bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġit tal-ġnus. U intom terdaw u fuq id-dirajn tintrefaw u jżelu bikom fuq l-irkubtejn. Bħal maqom tfarraċ il-bina, hekk jiena nfarraċ lilkom u f'Ġerusalemm titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxix iħaddar. U jarfu fil-qaddejja tiegħu qit il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Psalm ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla. Kemmint tal-biża' femilek. Flimkien għajtu bil-fer lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew, araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-fer lill-Alla. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi min-nofsi xmara. Għalhekk nifirħu bih. U jisaltan bil-kobor tiegħu għal-dejjem. Għajtu bil-fer lill-Alla. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuq it-tieba tiegħu. Flimkien, għajtu bil-fer lill-Alla. Elu tal-ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Li bih id-dinja imsalba għalija u jien għad-dinja. Għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajra xejn ma hemm ta' sewi ħlief il-ħolqien ġdid. U daw kollha li jimxu fuq din ir-regola, is-slim u l-ħnina fuqhom, u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-quddiem ħadd m'għandu jħabba tniżjed, jien inġib b'ġismi l-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluia, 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 alleluia,
ħalli is-slim ta' Kristu isaltan fi qlubkom. Ħalli il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Alleluja, alleluja. Mulej ma'kom. Għalim l-Evangelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2-2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmurru. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir mal-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-set il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb il-pup. Tieħdux magħkom l-abut, l-ħorġa u l-anqas riq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għejdu is-slim lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb is-slim jistrieħ is-slim tagħkom fuq. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għal oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom kulu dak li jqedulkom qudiemkom fejn il-morda li jkun hemm. U lin-nies jgħidulhom is-saltna t'Alla waslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqgħukomx, oħorġu fil-pjazzett tagħha u jgħidu: sat-trab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħalluha għalikom. Imma kunu għafu dan. Is-saltna t'Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. It-tejnu sebejn reġgħu lura ferħana jgħidu: Mulej, ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U hu qalilhom: Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Ma dan kollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirtu joqgħod għalikom, imma jfirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawiet. Dini il-kelma tal-mulej. Araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Dan hu li qal Ġesù lid-dixxipli tiegħu it-72 meta bagħthom biex imorru qablu f'kull belt jew post fejn kien se jagħru. Meta tara dal-kliem li qal Ġesù tgħid: Ma tantx jagħmel kuraġġ li jgħidilhom li huma se jiltaqgħu ma' lill-pup. Imma tajjeb li nifhmu dal-kliem ta' Ġesù il għaliex mhux biss lid-dixxipli dawn it-72 imma lilna wkoll illum jurina kif għandha tkun l-attitudni tagħna fil-missjoni li tagħna Alla biex aħna wkoll inkunu ħabbara tal-Evanġelju tiegħu.
Ġesu jgħid bħal ħarif u hemm raġuni għax juża din il-kelma. Illa li xu ir-rajt tajjeb li għandu n-naċ u l-ħrif. Jekk aħna bħal ħrif jiġifieri għandna Kristu ir-raj it-tajjeb tagħna. U meta niftakru li l-Pietru tliet darbiet saqsieh tħobni inti u Pietru wieġbu inti taf li nħobbok, Ġesu qallu ira in-naċ tiegħi ira l-ħrif tiegħi. U meta jgħidilna bħal ħrif ifisser li l-attitudni tagħna għandha tkun dejjem dik ta' imħabba, ta' kompassjoni, ta' ġentilezza u qatt attitudni ta' arroganza jew b'xi mod nagħmlu l-ħsara il ħadd ieħor. Ġesu jgħidilhom lid-dixxiepli tiegħu bħal ħrief qalb lill-pup. Biex jurihom illi mhisse tkun faċli il-missjoni tagħhom għax se jiltaqgħu ma' dawk li huma bħal il-pup. Jiġifieri dawk li ma jinteressomx verament il-bniedem u l-istima tal-ħajja tal-bniedem u d-dinjità tiegħu, dawk li jagħmlu ħsara. U Ġesu jgħidilhom li għandhom ikunu però bħal ħrief qalb il-pup. Hemm importanti din. Illa li għaliex anki aħna jekk aħna flok bħal ħrief qalb il-pup inkunu bħal il-pup qalb il-pup, jiġifieri aħna wkoll inkunu bħal bqija, bħal dawn li qed ngħid jagħmlu ħsara bħal dawn qed ngħidu li Ġesu mhux ir-raj tagħna, għax Ġesu huwa r-raj ta' dawk li lesti jaċċettaw għax huma in-naċ tiegħu u l-ħrif tiegħu. Imbagħad Ġesu jgħid xi ħaġa sabiħa ħafna lid-dixxiepli li tgħod ħafna wkoll għalina llum. Jgħidilhom it-tislima tagħkom da tkun sliem lil din id-dar. Li aħna kull fejn inkunu bil-kelma tagħna ma wkoll bl-imġieba tagħna inwasslu l-paċi. Nafu li din kienet ukoll it-tislima ta' Kristu rxoxt kull meta deher il-paċi magħkom. U jrid li aħna wkoll din li nwasslu kull fejn inkunu il-paċi biex il-bnedmin kollha jistgħu jgħixu tassew fil-paċi ta' Alla. Idilhom Ġesu ħajkolkom dejjem din it-tislima. Jekk ikun hemm mi ma jaċċettajiex, ma jfissirx li aħna nimbidlu u flok paċi inġibu aħna l-firda, ifisser li min ikun ma ċċettax din il-tislima u din il-attitudni ta' paċi. Maħna dejjem għanna nkomplu nkunu strumenti tal-paċi ta' Alla. U jurina xi ħaġa tant importanti għall-ħajja tagħna Ġesu illi jgħidilhom id-dixxiepli li se jkun hemm min jilqaħħom u min jilqa' l-kelma tagħhom u se jkun hemm min jirrifjutahom. U din importanti għalina għax għandna kultant ikun hemm min fi żminna jgħid ara dawn ma jridux jagħtu każ tgħidilhom kemm tgħidilhom għal xejn, ara nippruvaw inħabbru l-kelma tagħha u m'hemmx rispons. Sa minn żmien Ġesu u d-dixxiepli tiegħu u tul l-istorja u llum ukoll ekki hemm min jilqaħħa il-kelma tagħha u hemm min ma jaċċettajhiex, hemm min jirrifjuta. L-importanti li aħna nkunu tassew dawk li nwasslu l-kelma tagħha b'ħajjitna l-ewwel bix-xhieda u b'kelma ta' ġid. Imma mbagħad jekk ikun hemm min jirrifjuta m'għandix lilna ddaħħalna
f'qoxortna u ma tħallinix tassewnix u aħna fil-paċ u fil-ferħ. Dik hija responsabilità ta' min ma jaċċettajx. Hekk se tkun dejjem m'aħna ngħaddijhom inwasslu is-Sant Natalla. Għalhekk Ġesu jgħidilhom ħabbru li s-Sant Natalla waslet. U jekk ikun hemm min ma jilqaħħix, mhux tgħidu allura hawnhekk is-Sant Natalla m'għandix post. Le, għalilhom għidu s-Sant Natalla waslet ukoll. Tom ma tilqawix imma wqeda wkoll. Dan huwa messaġġ tant sabiħa lina bħala disċipli tiegħu. U jgħid imbagħad xi ħaġa li għandna dejjem inżommuha f'qalbna. Meta d-disċipli ġew lura u kienu ferħana għax raw suċċess fil-ħidma tagħhom, speċjalment il-ħidma li għamlu biex ineħħu l-ispirti ħżiena, Ġesu jgħidilhom: ifirħu l-aktar mhux minħabba s-suċċess tal-ħidma tagħkom, imma ifirħu l-aktar għax ismijietkom miktuba fis-smawiet. U dan hu li jgħid lilna l-koll hawnhekk anki lilna residenti ta' din id-dar, il-ħaddiema ta' din id-dar, u lilna l-koll li Ġesu jridna d-disċipli tiegħu nifirħu għax isimna miktub fuq il-pala ta' jdeħ. U din lilna iġibilna ħafna ferħ, ħafna paċi, ħafna mħabba, u tgħinna biex inwasslu wkoll din il-paċi u l-imħabba ta' Alla mal-oħrajn. Jew nitolbu l-mulej illum għalinna fl-Evanġelu tolbu s-sit iħsat biex jibgħat ħaddiema s-sat tiegħu, nitolbuh il-mulej biex ikun hemm ħafna ħaddiema fl-alqa tiegħu, biex ikun hemm ħafna li jwieġbu għas-sejħa tiegħu u biex aħna inkunu kif jixtieqna hu dawk li inħabbru il-bxara t-tajba b'ħafna imħabba, ġentilezza, kompassjoni u dejjem bistima kbira lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulli wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Tpunzju Pilatu miet u difnuh u fi tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema wqiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għat il-ħajja li ġej minn missiru mill-liben li u meqjum u weġġa fl-imkien mal-missiru mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisa wahda għaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma mudija wahda l-maħfra ta' d-nubiet nistenna l-qama mill-nubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ibgħat ħafna ħaddiema mulej fil-għalqa tiegħek u għamel li ħafna jwieġbu għas-sejħat tiegħek biex ikunu dixxipli tiegħek li ħabbru l-Evanġelju. Nitolbu. Nitolbuk mulej għad-dar tal-Provvidenza, għal-residenti f'din id-dar, għal-ħaddiema f'din id-dar, biex tkompli tkun dar ta' ħafna imħabba u għozza. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll ħalli nkomplu nejnu il-din id-dar taqdi il-missjoni tagħha. Nitolbu.
Nitolbu wkoll ħalli jkunu ħafna dawk li jagħtu id-demm min jistgħat id-demm bħalissa hemm ħafna bżonn ta' nies li jagħtu id-demm. Nitolbu biex f'din naraw tassew kontribut importanti għal ġid tas-soċjetà u speċjalment biex insalvaw ħajjiet in-nies. Nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fit-tbatija tagħhom. Nitolbu. U nitolbu mulej għal dawk li jgħaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqagħhom f'ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qatt talb li qed nagħmulek illum u żomna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Sebiet nandawru lill-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-sali dal-moment offrut għalina l-kol biex fuqek tieħu t-toqom ta' kuljum u lej fidejk innagħti ħajti lilek u lej fidejk ma dal-ħob sur imbir u lej Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Din l-offerta mulejn ikkonsegrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina tagħtina l-għajnuna biex min juma lieħor nagħmlu opri li jixirqu il-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna, sewwa u xira tassew mulej missier qaddisa li ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irodulek ħajr bi Kristu Sidna u bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. Wara li bil-qawmin tiegħu daħħanna fil-ħajja ta' dejjem, bitlob tiegħu fil-lemmin tiegħek missier fetħilna il-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien ma nantx il-qaddisin kollha ntennulek l-inwa ta' tifħiru ngħidu bl-għeda qaddis, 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 mulej Alla tal-iżexti, is-smewtu l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs rat il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal kudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tijek mulej, inxandru bil-ferħ għaw min tijek, nistennewk samma tiġi fi gloria. Għalek kaħna unamlu dam b'tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, offru lek mulej il-ħobs tal-ħajja un-kanċi tal-salvazzjoni, urroddu lek ħajr għax oġbok til-għana un-qoddimek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nihdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tana Charles, mal-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Virġim Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha, li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jina talilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħalulijiet tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tubietna bħal ma naħfru minn uħati għalina, raddaħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarris lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruftalla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Rissaqni aktar lejl Idejja żomm f'idejk Din ħajt irrid nagħtik mill-ġdid Għax naraf li int l-aqwa ħabib Qalbi mxen għadik
li nammadek mil-qrib li lek bis-sirrit li lek bis-sim fit-tesh ejni nara flient rib tijek li lek bis-sirrit Lilek bisim fittesh, sens ta hajti kolla insab fik. Sens ta hajti kolla insab Flimkien nejdu it-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa, ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Biss irrid nfittex u lilek biss irrid ngħaddi.
Nitolbu. Issa l-imlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina id-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu faħruk bi Kristu Sidna. Nixtieq fi tmiem ta' din il-qudisa nirringrazzja l-Eċċellenza tiegħu, l-Isqof Joe Galliacurmi li joġbu jiġi ċelebra din il-qudisa fl-okkażjoni tal-maratona tal-volleyball li qed norganizzaw dan il-weekend fid-dar tal-Providenza biex niġbru il-flus kif diġà smajna għal din id-dar biex kompli tirrealizza l-ħolma li kellu Dun Mikiel iktar minn 50 sen ilu li joffri dqar residenzjali li tirrispetta d-drittijiet u d-dinjità tal-persuni b'diżabilità. Nirringrazzjaw wkoll dak kollha li segwew din il-qudisa u nirringrazzjaw wkoll il-benefatturi tagħna li dejjem isibhom hemm biex jgħinu u jissapportjaw il-ħidma tad-dar tal-Providenza u mhux linqas lil dawk li qed jgħinuna f'dan il-ġbir ta' fondi. Grazzi lil kulħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajja. Infaħru lill-Marija om talla u tal-bnedmin nannulla l-izmanja bil-ferħ tal-lub safin Marija ħanina min arra nitolbu Ma